Is-sibt filgħodu ġie inawgurat ħanut ġdid tal-Lotterija Nazzjonali fil-Ħamrun. Din l-inawgurazzjoni tifforma parti minn investiment ta' 10 miljun euro li kumpanija National Lottery PLC qed tagħmel f'dawn is-sentej li ġejjin biex issebbaħ u timmodernizza l-ħwienet tagħha madwar Malta u Għawdex. National Lottery PLC ħadet f'idejha l-operat tal-Lotterija Nazzjonali f'Malta f'Lulju 2022 u meta iż-żmien hawn bdiet bi programm ta' investiment komprensiv biex timmodernizza u tespandi isem il-Lotterija Nazzjonali. Intqal li l-pjan se jippermetti lill-kumpanija biex taqdi domanda qawwija għal prodotti tagħha u permezz ta' dan il-kunċett ta' investiment li sar mal-aġenti tal-lotterija jinsabu konfidenti bl-modernizzar li jagħti isir. L-inaugurazzjoni ta' dan il-ħanut saret jiem wara li l-Lotterija Nazzjonali f'Malta iċċelebrat il-100 sena minn meta l-lottu ittella l-ewwel darba. Minn dak iż-żmien hawn il-kumpanija li ttella l-lottu qatt ma ħarset lura bil-Maltin baqgħu dedikati għal dan il-logħob anki matul it-tieni gwerra dinjija. Ma jistax jonqos li aktar ma jgħaddi żmien il-lottu baqa' jiġbed interess min-nies li jittantaw xortihom biex jirbħu xi ħaġa.